tat-tama, nagħtuhom ċabċipa lil ta' ċentru San Martin u ngħidu lil Freddy biex iwasslilna l-awguri tas-sena tajba. U biex ngħidulhom Happy Christmas, is-Superjur ħajkantalna u aħna ħankantaw flimkien miegħu. Tajjeb ngħidu kemm nifilħu li jisimgħuna bil-bogħod. Ħankantaw ħallejtu Alla s-sema. Issa kantaw intom għax ma nafx inkanta, da ma nafx għax laġġibri. Flimkien ej. Ħallejtu Alla s-sema biex tgħix fost il-bnedmin. Sirt bniedem wieħed minna biex tifdi lil-ħatin. Flimkien. Sirt bniedem wieħed minna biex tiegħaddej minħabba dawk li fdej. Lemħuk u tredu l-kwieker x'fin rawk tarbija far imqeda fuq ftit tibel ħalli fqar fost il-fqar imqeda fuq ftit tibel ħalli fqar fost il-fqar. Tajjeb, hawnhekk qegħdin quddiem ta' fuqha di s-Superjura. Nagħtu ċabċipa lis-Superjura u ngħidulha Happy Christmas. Magħha hemm ukoll is-Superjura tas-Sorijiet. Nawgurawla u lis-Sorijiet ukoll Happy Christmas. U x'għandha miktub f'idejha s-Superjura? Imħabba. Mela hawnhekk ħaniftakru fl-imħabba li dis-sena tal-ġublew ħanippruvaw ngħixu iżjed l-imħabba. Inħobbu iżjed lil xulxin u niġġieldu ftit inqas, jew almenu ma niġġieldux ħafna. Tajjeb, nawguraw Happy Christmas lis-sisters u lis-Superjura u lill-Mużew Bniet u biex nawgurawlhom Happy Christmas kif jixraq is-Superjur ħajkantalhom kelli l-oħra. Nin ġabru insara bl-akbar ferħu eġġa amorru imor lil Alla min Alla dawl min dawl da dejjem ġibet tiġbejba ta' Nazaret. Dak ta' sewa Alla sita l-ardu s-sem. Libbes, qed jgħidilna biex illibsu lil-fqar li m'għandhomx x'jilbsu. Għandna wkoll lil Nikolas ismu tant jixraq għal dan iż-żmien tal-miliet. Int meta għandek il-bedej Nikolas? Fit-8 ta' wissu. U hawnhekk qed jgħidilna biex nisqu. Nisqu fil-fatt għandu fl-ixkun tal-ilma f'idejh illi niftakru f'tant pajjiżi fejn min-nies m'għandhomx jixorbu. U għandna lil Isaac illi qed jgħidilna x'għandna nagħmlu? Nitma. U f'idejh għandu il-ħobs. It-tliet opri tal-ħnina. Tliet affarijiet sbieħ li nistgħu nagħmlu biex kif jgħidilna Andrew inħobbu lil xulxin. Nagħtu ċabċipa lil dawn iż-żgħażagħ tal-Mużew Subien illi qegħdin hawnhekk jgħidulna nagħmlu dawn affarijiet sbieħ. U issa se nkomplu mixjejn bil-mod lejn il-Knisja